Ġimgħa u nofs wara, l-Open Arms għadu f'nofs ta' baħar. Il-maġġoranza tal-immigranti għadhom jistennew portal kien filwaqt li kundizzjoni qed tiżviluppa dejjem aktar f'waħda ta' kriżi. Fl-istat ta' paniku u disprament li 98 immigranti jinsabu fih, jumejn ilu 4 migranti qabżu fil-baħar u bdew jomu lejn Lampedusa. L-istess sitwazzjoni ġrat it-tlietek kif għexieren oħra bdew jaqbżu bl-istess san minn Sebt il-ġurnata u ma reġgħu ittellaw lura fuq il-vapur minn membri tal-Protezzjoni Ċivili Taljani. Dan kollu seħ bejn il-lejl ta' 2 u 3 wara li 9 migranti tniżlu mill-vapur b'urġenza biex jingħataw il-kura meħtieġa. U mifhum li dawk abbord qed isofru minn livell għoli ta' stress u ansjetà fejn fl-aħħar jiem kien innotat li qed jesperjenzaw attakki ta' paniku, ġlied bejniethom u attentati ta' suwiċidju. Fl-aħħar jiem 6 pajjiżi Ewropew offrew li jdaħħlu l-immigranti f'pajjiżhom, iżda t-tim Spanjol abbord Open Arms qed jgħid li l-vapur ma jistax jivvjaġġa fit-tul u b'hekk hemm bżonn li jidħol l-Italja. Il-bastiment kien mistenni li jidħol ġewwa Port Taljan nhar il-ħamis filgħaxija wara li l-Prim Ministru Giuseppe Conte aċċetta li jagħti l-għajnuna tiegħu. Madankollu kollox reġa' mar lura li kien hekk kif il-Ministru għall-Intern Matteo Salvini kompla jirrifjuta dħul tal-vapur. Intant Salvini aċċetta 27 tifel u tifla taħt l-età iżda mingħajr qraba jakkumpanjawhom wara t-talba li saret mit-tim ta' Open Arms. It-tim ta' Open Arms qalu li matul dawn l-aħħar jiem is-sitwazzjoni abbord gravat tant li qed jitilfu l-kontroll u m'għadhomx jistgħu jagħtu garanzija ta' sigurtà għal dawk abbord. Il-psikologu Alessandro Di Benedetti qal li wara li tkellem mal-immigranti abbord jidher li kollha jinsabu vulnerabbli kemm fiżikament u mentalment. Bħalissa l-bastiment jinsab inqas minn kilometru l-barra minn Lampedusa bl-amministraturi tiegħu jiddikjaraw li ma jiflaħx għal daqshekk jiem fuq il-baħar filwaqt li l-spazju li fih il-ftiddel li joffri u b'żewġ kmamar tal-banju biss li jridu jaqdu lill-immigranti kollha u 19 il-membru tal-ekwipaġġ. It-tim ta' Open Arms iddikjaraw li jinsabu determinati u saħħu li se jibqgħu hemm għal kull immigrant li hemm abbord il-vapur sakemm jitlu ġew port sigur. Intant l-immigranti fuq bastimenti ieħor l-Ocean Viking jidher li qed isofru minn diversi kundizzjonijiet minħabba trauma li għaddew minnha qabel ġew salvati. L-ekwipaġġ ta' dan il-vapur qal li tfal abbord ma jafux jiġifieri jkollhom tfulija bħal tfal oħra, hekk kif qatt ma jgħixu f'post fejn hu sigur u b'ambjent stabbli. It-tim kompla jgħid li bħalissa qed jitkellmu ma' kull wieħed waħda mill-immigranti 356 biex jisimgħuhom u juruhom ir-rispett hekk kif ħafna sofrew fis-silenzju lura f'pajjiżhom. L-istess bħal Open Arms l-ekwipaġġ ta' Ocean Viking qed jitlob għall-għajnuna ta' xi pajjiż biex jingħataw port sigur hekk kif qalu li ma' kull jum li jgħaddi qed tiżdied fihom l-ansjetà kif ukoll sens li ma jiswew xejn u mhux mixtieqa.